Spirito Santo. Messier, vieni fissimo, adesso si santo, pone le vedi nel sistema con جميل بكر nagħmlu dan il-kors ta' spiritualità li tagħna u llum nista' nitkellmu fuq id-dimensjoni apostolika fil-ħajja tagħna karmelitana. Ġifieri sissu xejn rajtu il-regola, l-spiritualità li toħroġ bir-regola u anke li l-qofol tal-ħajja tagħna hija sejħa li għandna biex ninaqdu miegħu. Nsejħula il-ħajja kontemplativa, dak li tfisser ħajja kontemplativa. Is-sejħa li għandna biex nidħlu fina nfusna nsibu lill-Alla u ninaqdu miegħu. U meta aħna ninaqdu mal-Alla, Alla jibdilna il-ħajja ta' Alla mal-Alla ma tfissirx li aħna nqarrgħu mid-dinja sempliċement biex noqogħdu ingawdu. Ma fl-aqda tagħna mal-Alla aħna nbidlu. Alla jibdilna fih nifsu. Jagħmilna dak li San Pawl sejjaħlu l-bniedem mill-ġdid. Allura nibdew naraw l-affarijiet tajbin tagħna, nħobbu l-qalbi tagħna, nirraġunaw bil-moħħ tagħna. Ma nibqgħux ngħid dar, ma nibqgħux nirraġunaw, naħsbu, nħobbu, naraw l-affarijiet bil-modi limitati tagħna. Imma nibdew nirraġunaw bħala dak hu l-iskop tal-ħajja kontemplativa. Il-trasformazzjoni tagħna li aħna nbidlu li aħna nsiru folki ġdid. Imbagħad ġimgħa l-oħra naħseb x'hekk rajtu kif dan jista' jseħħ fina permezz tat-tagħna. It-talb il-mezz privileġġjat li għandna fit-tradizzjoni tagħna karmelitana Alla jufdejna biex permezz jew nagħmlu mal-Alla. Il-mod nbidlu fih. It-talb ma hu kif għandu jkun biex sempliċement li ngħidu talb ma pjuttost dik il-kapaċità li nidħlu fina nfusna u hemmhekk insibu l-Alla u hemmhekk nidħlu f'kuntatt miegħu. Issa, dan għalfejn għandu sempliċement ġdid biex ingawdu l-preżenza tal-Alla u kollu ġdid. Il-ħajja tagħna ta' tagħna li bil-mod tibda tibdilna f'Alla x'iddaħħalna familjarità dejjem miegħu trid isservi mhux biss għall-bini tagħna imma għall-bini tal-Knisja, għall-bini tal-Knisja. Il-Karmelu dan huwa kontemplattiv huwa wkoll apostoliku, ġifieri għandu għall-qalbu il-ġid tal-Knisja, il-bini tal-Knisja. U dan minn dejjem. Forsi din hija waħda mill-karatteristiċi tal-Karmelu. Il-ħajja tiegħu kontemplattiva, ġifieri il-ħajja tiegħu ta' għaqda ma' Alla, il-ħajja tiegħu ta' talb, il-Karmelu dejjem għexa anke b'din id-dimensjoni apostolika qawwija. Għadd il-Karmelu għadd sal-bidunet tiegħu ma qies il-ħajja kontemplattiva ġifieri il-ħajja ta' għaqda ma' Alla bħala ħarba mid-dinja. Imma dejjem qisha bħala xi ħaġa li biha hu jiġi msejjaħ biex jgħin lill-Knisja, biex jibda lill-Knisja. U dan sa mill-bidunet, nistgħu nderbi dak li diġà huma biex naraw daqsxejn id-dimensjoni apostolika tal-ħajja kontemplattiva tagħna, irridu mmorru lejn il-bidu, lejn ir-regola. Tafu li fir-regola tagħna aħna msejħin biex ngħixu f'ubbiljenza lil Ġesu Kristu u naqdu fedelment. Issa rridu nifhmu x'kien il-kuntest oriġinali tal-regola. Sewa min kiteb
u għal min kiteb, kienu żmien il-kruċjali. Kien żmien meta l-Arnazza kienet maħkuma mill-Musulmani u l-Ewropa Nisranija kienet qiegħda dibatt. Kontingenti sħaħ ta' soldati jiġġieldu biex jiksbu mill-ġdid l-Arnazza għalli ma tibqax fidejn il-Musulmani ma terġa' lura fidejn l-Islam. U x'kien l-iskop li jagħmlu dan? L-iskop kien li jagħtu ġieħ lil Ġesu Kristu. Għax huma kienu jagħmlu li din l-art kienet ġiet imsoqqija bid-demm ta' Kristu u Kristu kien kissibha b'demm kienet il-proprjetà tiegħu. Kien żmien il-kruċjali kien iż-żmien meta d-dinja kienet maqsuma f'tnejn. Il-proprjetarji tal-artijiet u dawk li jaħdmuha. Sa Kristu kien jiġi meqjus bħala il-proprjetarju tal-Arnazza kien xtra b'demm. U allura l-insar kien imorru hemmhekk biex jiksbuha mill-ġdid għalih. Kienu jħossuhom marbutin bħal-insar li jiġġieldu biex jerġgħu jiksbu l-Arnazza li jofruha lill-Kristu mill-ġdid. Issa proprju f'dan il-kuntest l-ewwel problema li jridu huma wkoll jaqbdu fid-demmen lil Ġesu Kristu u jgħixu fuq il-jgħid lejn. Imma dak kif kienu sjagħmlu mhux bil-ġlied bħal-kruċjali imma bl-armi spiritwali. Ir-regola kienet titkellem fuq l-armi spiritwali. U pratikament il-Karmelitani libsu ta' soldat imma dawk l-armi tinteriorizzhom. L-elmi fisser is-salvazzjoni, il-korazza, il-fidi, il-ħsien, is-safa, is-sejf, il-kelma tagħna, eċċetera. Mela dak jagħmel ir-regola kien li interiorizzat, spiritualizzat dak li kienu għalin jgħixu kruċjali. Imma ħsib kien l-istess. Permezz ta' din il-ġlieda, huma kienu għalin jiġġieldu mhux fuq il-kamp tal-battalja ma f'qalbhom, il-Karmelitani iridu jagħtu servizz lil Ġesu Kristu, jgħixu għall-qabi tiegħu, jgħixu f'ubbidienza lejh, billi jibqu lilhom infushom għalih. Ħalli jkunu tassew is-sit waħdini tagħhom u jsiru proprjetà tiegħu. U dan għal-bini tal-Knisja rridu l-Kristu jidħulu l-Arnazza imma b'mod differenti, b'ġlieda spiritwali, mhux b'ġlieda bil-federali. Jiġifieri mill-bidu net tiegħu il-Karmel huwa diġà apostoliku. Il-ħajja kontemplattiva, l-ħajja ta' tal, il-ħajja ta' Alla fil-Karmelu għandha mill-bidu net dimensjoni apostolika. Imbagħad nixtieq insemmi xhieda ta' qaddisin li saħħu ħafna fuq din id-dimensjoni apostolika tal-ħajja kontemplattiva. Mela biex nifhmu tajjeb dawn l-qaddisin mhumiex qed jgħidu. Aħna mhux biss nitolbu imma mmorru wkoll nagħmlu apostolat. Le. Daw qed jgħidu il-ħajja tagħna taġ-ġabra, tat-talb, tat-penitenza, il-ħajja tagħna ta' għaqda magħna li biha Alla jibdilna fih nifsu, il-ħajja tagħna fil-komunità tagħna dik diġà għall-bini tal-Knisja, dik diġà servizz. Din xi ħaġa ħafna nies ma jifhmuhiex u aħna l-mandik mod speċjali. Għax aħna nies bitwajn kollha kemm naħrfu li jidher barra l-attiviżmu mhux ta' xejn fost naftik li xejn hawn. Ordni kontemplattivi, jiena ħila s-seba monasteri ta' Sorit ta' Klawsura, patrit ma jistgħu jaqblu xejn għal ta' patrit ta' ħajja kontemplattiva, għax aħna nies medjin fit-tferfix, ma mhix nies miġbulin. Allura ma nifhmux l-utilità, ħafna drabi ma nifhmux l-utilità ta' min ħajtu jgħaddiha fis-skien, fil-ġabra, ma' kutmal, f'ħajja ta' tal-penitenza. Nirraġunaw li biex tkun ta' utilità, tagħmel xi ħaġa. Jekk ma tagħmel xejn, m'intix qed tkun ta' utilità. Meta veru xejn fuq livell spiritwali, u veru xejn. Allura nsemmi xi qaddisin insertaw kollha nisa kollha Sorit tal-Klawsura. Imma daw il-qaddisin kollha jenfasizzaw id-dimensjoni apostolika tal-ħajja tagħhom Karmelitana magħluqa, tal-ħajja tagħhom Karmelitana tat-talb u ġabra, tal-ħajja tagħhom kontemplattiva. U se nibda mill-bidu nett xi ħadd li żgur qatt ma smajtu bih.
iktar madwar